L-10 ta' Marzu huwa jum il-Commonwealth, bit-tema magħżula għal din is-sena tkun dik ta' Team Commonwealth. Il-messaġġ wara din it-tema hu li jkun hemm spirtu ta' ħbiberija u motivazzjoni lejn għanijiet komuni u valuri li jeżistu bejn it-53 pajjiż membru fil-Commonwealth. Tfal minn skejjel differenti laqgħu lill-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja bil-bnadar tal-pajjiżi li jiffurmaw parti minn din il-komunità. Ħafna minn dawn it-tfal daħlu f'Kastilja għall-ewwel darba. Il-Prim Ministru Malti qal li tfal li bħala pajjiż għandna nkunu kburin li niffurmaw parti mill-familja tal-Commonwealth. Malta hija pajjiż tal-ugwaljanza, tal-innovazzjoni u li toffri l-istess opportunitajiet. Dawn huma 3 messaġġi li skont il-Prim Ministru Joseph Muscat għandhom jitwasslu hekk kif fl-2015 pajjiżna se jkun qed jospita lil mexxejja kollha tal-pajjiżi tal-Commonwealth. 10 studenti minn skejjel primarji intażlu biex iwasslu x-xewqat tagħhom dwar xi jridu jaraw mill-pajjiżi tal-istess komunità. Fost dawn kien hemm ix-xewqa ta' iżjed ġid f'pajjiżi li għadhom qed jiżviluppaw, aċċess għall-ikel u ilma nadif, iżjed paċi, livell tajjeb ta' għixien, iżjed komunikazzjoni u tagħlim, kif ukoll iktar nisa jkunu mogħtija karigi importanti. Skejjel sekondarji nataw l-opportunità li jippreżentaw tpinġijiet relatati mal-Commonwealth. Dawn kienu premjati kollha, madankollu 4 tfajliet ingħataw premju speċjali, hekk kif ix-xogħol tagħhom kienu meqjusa bħala importanti u relevanti ħafna mal-ħidma tal-Commonwealth.